Il-qlubija li mi ħatintesaqat. Dan huwa l-kliem tal-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura ġew mitzi it-3 filgħaxija f'ċerimonja li tfakkar id-9 vittmi tad-disgrazzja tal-Um El Faroud li ġrat 20 sena ilu. Kien fit-3 ta' frar 1995 li Disa ħaddiema tat-Tarzna tilfu ħajjithom traġikament waqt il-qadi ta' dmirijietom. F'din iċ-ċerimonja li saret biswit il-monument li jfakkar l-istess vittmi f'Bormla, id-dieqa fuq uċuħ il-qraba li kienu preżenti kienet ċara. F'diskors tal-okkażjoni, il-Ministru għat-Trasport ġew Mizzi fakkar kif Malta kienet inħasdet b'isplużjoni qawwija li seħħet waqt li kienet qed issir manutenzjoni fuq il-bastiment Um El Faroud. Il-Ministru Mizzi temm jgħid li dan il-lejl kiefer se jibqa' mfakkar mal-pajjiż kollu, iżda b'mod partikolari mal-qraba li llum baqalhom biss il-memorja tal-istess ħaddiema.